Fil-jum li l-Knisja Kattolika tfakkar l-erwieħ, l-Arċisqof ta' Malta Charles Scicluna talab Maħfra għal dawk li ndifnu f'dik deskritta bħala l-Miżbla fiċ-Ċimiterju tal-Addolorata. F'omelija li jagħmel fil-Knisja Neogotika taċ-Ċimiterju, Monsinjur Scicluna spjega li l-ħajt li kien hemm bejn dawk midfuna b'mod sagru u dawk le waqa. Hawn midfunin nies li meta ndifnu bejn dawk li mietu f'paċi mal-Knisja huma kien hemm ħajt. Illum dak il-ħajt waqa. U jiena nixtieq nitlob maħfra tal-ħitan li bnejna biex nifirdu il-mejtin tagħna. Wara li kkonċelebra l-qudiesa li fakret il-mejtin kollha, l-Arċisqof Jbierek L-Oqbra, l-Arċisqof ta' Malta poġġa fjuri u bierek il-qabar tal-eks Deputat Prim Ministru Laburista u anke Deputat mexxej tal-Partit Ġuże Ellul Mercer li miet fl-eqel tal-kwistjoni politika reliġjuża tas-sittinijiet kien interdettjat bid-dnub il-mejjet u kien indifhem fil-parti mhux ikkonsagrata taċ-Ċimiterju tal-Addolorata magħrufa bħala il-Miżbla. Monsinjur Scicluna poġġa l-fjuri wkoll fuq il-qabar tal-immigranti li mietu fit-traċedja fil-baħar li seħħet 4 snin ilu u anke fuq il-qabar ta' trabi mhux mamda. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.